Eva u Travis, dawn l-ewwel żewġ trabi tas-sena l-ġdida. Eva kienet l-ewwel wild tas-sena u twildet 20 minuta wara t-tokki ta' nofsillejl, għal dik li kienet sorpriża mhux mistennija għal ġenituri tagħha L u Terence. Dan hekk kif iċċkejkna Eva kienet mistennija tasal fit-12 ta' Jannar. Fil-fatt, għall-aħħar tas-sena, ftehmu li jiltaqgħu ma' xi ħbieb. Morna hemm ġifieri u mbagħad kont qed nilgħab biljard magħhom ma' tfajliet. Mbagħad ħassejt li ġiesek tkun taf li tidħol meta tidħol l-isptar. Fil-waqt li l-għena tagħhom ifiżdu li ċkejkna Eva, il-ħsieb ma naqax li jmur fuq ħuha ta' sentejn. Missja naqra li t-tifel, pers li għadu żgħir, ma ġibtux u jisum għadu ma jafx li għandu sister. So very looking forward li nara u nara reaction tiegħu kif ħadkun meta jara t-tifla. Issa li l-imħabba fil-familja kibret, staqsejnihom kif qed jaħsbu li se tkun ħajjithom. Ma ħsibx li ħajkun hemm preferenzi, taf kif it-tnejn indaqs. Ma sakemm nidraw il-di issa. Naraw il-karattru tagħha x'inhu. X'tagħmel? Sissa kwieta tidher. Tidher kwieta ħafna. Ħafna kwieta. Ma' ġenb Eva u l-ġenituri tagħha sibna lil Travis flimkien ma' ommu Bernice u missieru Scott. Travis twieled fis-satejn sin 20 ta' filgħodu u ħalla lill-ġenituri tiegħu jistennewh xi ftit, kif spjegawlna huma stess. Qabel due date, suppost kellu ġi fi-28, allura every day tipo x'ħajġri. Pending vera. Kuljum konna ma nafux ħajġri. Tax nippjanaw affarijiet laqqas fint, allura nistennew il-ġurnata tasal. Spjegawlna li l-istennija ta' 9 xhur kienet twila, imma r-riżultat aħħari kien ta' sodisfazzjon kbir. Hekk kif dan kien it-tieni wild, staqsejna lil Bernice kif kienet l-esperjenza din id-darba. L-istess wieħed u ieħor, iktar ċitata biex nara kif ħajmur ħuħ la jarah fil-verità. U kif jimmaġinaw li se tkun ħajjithom issa li l-imħabba f'ħajjithom kibret. Aktar busy jew. Iktar okkupata, hemm iktar ferħ fl-istess ħin. Iktar ħaġa sabiħa. Fuq wiċċ il-ġenituri ta' dawn il-xkejknin kienet evidenti xi naqra ansjetà. Ansjetà li però tintrikeb bil-ferħ kbir li ġabu dawn it-trabi fil-ħajjiet tal-ġenituri tagħhom. Waslet li bla dubju wittew it-triq għal sena mimlija esperjenzi u ferħ. Happy New Year. Happy New Year. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.